Il-miliet u sinonimu mar-rigali, iżda sfortunatament mhux kull tifel u tifla f'dan iż-żmien ta' festi se jkunu qed jirċievu xi rigal. Madankollu, David Muscat ħal-inizjattiva li din is-sena tittella attività matul il-programm tiegħu fuq ir-radju tal-Istazzjon 1 fejn it-tfal stess jiġu joffru r-rigali tagħhom għat-tfal fl-Istitut tal-Orsolini f'Gwarda Manġa. Ġess sabiħ li tfal illum li jkunu għaddejjin forsi ħelġimma tal-familja jgħaddu minn hawnhekk u jiġu jiltaqgħu naqra magħna hawnhekk ma' Father Christmas fl-istess anki noħdulhom xi kumment. Ovvjament il-kooperazzjoni sibt min-naħa tal-Orsolini, ovvjament eżattament wara mbagħad li jispiċċa l-programm jiena ħanibqa' sejjer hemmhekk u noffrilhom dawn ir-rigali li jkunu ġew mogħtija mingħand it-tfal. Sa frattant, ġie joffri r-rigal tiegħu lil dawn it-tfal Beppe Caruana, it-tfajjel ta' xar snin li ppreżenta lil Malta f'Zecchino d'Oro bil-kanzunetta oriġinali Tok Tok. Għalija l-esperjenza kienet esperjenza sabiħa ħafna u memorabbli u żgur li ħan niftakar għal ħajti kollha għax kienet vera esperjenza prestiġjuża u sabiħa għalija u ma nibdilha ma' xejn. Ma' One News Santa Claus tenna sodisfazzjon ta' dan l-att ta' mħabba ma' tfal Maltin u Għawċin. Dik li nara jnejhom jixelu hija biżejjed għalija.